Amen. X'jagħmilni differenti mill-ħolqien il-bniedem kif inhu differenti mill-kumplament tal-ħolqien? Naħseb dik it-tweġiba lina li nemmnu qiegħda fil-ktieb tal-Ġenesi, l-ewwel ktieb li aħna għandna fl-Iskrittura mqazza. U fil-ktieb tal-Ġenesi għandna l-ħolqien u għandna l-imbierek. L-ewwel ħalaq il-bnedmin kollha mhix importanti jpoġġihom f'seba' tiem u fis-seba' jum huwa straħ, imma meta jiġi fis-sitt jum mela fl-ewwel 5 ijiem kull ma joħloqu hemm is-sentenza u ra li kollox kien sew ħafna. Meta jiġi fis-sitt jum jgħid ħlaqt lill-bniedem raġel u mara xbija tiegħi. U meta ara xi kelma kbira għalhekk meta tkun taf min hu Alla, tkun taf min intint. Għax aħna xbija tiegħu. Jiġifieri hekk trid taf il-valur tiegħek, ħares lejn Alla. U tajt jiena ġo nofsi, ħanajdu hekk, ġo nofsi, jiġifieri mhux dak li huwa materjal imma l-ispiritu tiegħi. Hemmhekk jiena niltaqa' m'Alla. U hemmhekk huwa l-bniedem biss li jista' jiltaqa' m'Alla u jmur lilin minn dak li qiegħed jaqa' taħt is-sensi tiegħu. U allura kemm hu sabiħ, kemm joħorġu affarijiet sbieħ, raġel u mara xbija tiegħi. Mela m'hemmx differenza dak il-preġudizzji li għandna, raġel jew mara dak mhux skont Alla. Dak huwa żbaljat totalment. Għax aħna għandna l-istess dinjità bnedmin min ikun raġel min ikun mart. Ma bnedmin li għandhom quddiem Alla propju din ix-xbija ta' Alla l-imbierek. Ovvjament Ġesu mbagħad kompla jżida għaliex qal li aħna urid Alla. Bin jew bint Alla. X'jista' jkollok iktar biex tgħix nimħabba anke pereżempju nimħabba fuq l-oħrajn, il-preġudizzi fuq l-oħrajn. In-nisrani jibqa' miexi meta ma jsibx ir-raġuni għaliex iħobb. Jaqbes u jsib raġuni oħra. Imma Alla volja m'għandix grazzja miegħu dak huwa bin Alla, dak huwa xbija Alla. Allura rrid inħobbu għaliex Alla qiegħed iħobbu. Amen. Amen.